kemm jinħaj jieti l-mulej il-mewt tal-mietet jina marriċ iżda joġobni li jerġaluna mitri ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisut nixqirkom minn qalbi l-għodwa tajba ninsabu f'dan iż-żmien għażejs tar-Randan imqaddes eżisuti ejjew nimmaġinaw da żmien Alla li għandu rigal speċjali f'idejh u rrid jagħtihulek lilek b'mod personali lilek. Aħna li nistgħu nagħmlu huwa li nilqgħuh ir-rigal. Dak huwa r-Randan eżisuti. Allura it-talb il-penitenza li nagħmlu il-karità mhumiex jien li qed nagħmel xi ħaġa l-Alla, imma jien li qed niftaħ qalbi għal Alla biex Alla jfawwara bl-imħabba u l-grazzja tiegħu. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lill-Mulej. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt Mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Mario Oliva. Nitolbu. Għamel Mulej li ħsiebna jkun dejjem f'dak li hu sewwa ħanamluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek ma aħna xejn iseħħilna ngħixu kif jogħġob lilek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ester. Is-Sultana Ester qabada biża' l-mewt u fittxet il-ken tal-Mulej. Imbagħad talbet lill-Mulej Alla ta' Iżrael u qaltlu: Mulejja, inti waħdek is-Sultan tagħna, ejna għax jien waħdi u m'għandi ebda ken ieħor ħliefek u bħalissa għaddejja minn perikli kbar. Sa minn ċkuniti fih dan il-familja ta' missirijieti jien kont nisma' li int, Mulej, għażilt lill-Iżrael minn fost il-ġnus kollha u lill-missirijietna minn fost l-antinati tagħhom biex ikunu l-wirt tiegħek għal dejjem u għamilt magħhom skont ma wetthom. Ftakar fina Mulej, uri ruħek fi żmien il-hemm tagħna u qawwili qalbi, sultan fuq l-allat u setan fuq kull seta. Għedli kliem f'waqtu fuq fommi quddiem liljun u dawwarlu qalbu u imlielu b'mibeda għal dak li ħada kontra tagħna biex isib tmiemu. U kull min jaħsibha bħalu. Iżda lilna eħlisna bil-qawwa ta' jdejk u wejna, lili li jien waħdi u m'għandi lil ħadd ħliefek Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Assal minn wieġbu meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħaj Mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi
Qudiem l-Allat irrid nagħmilek bwiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli il-qawwa f'ruħi. Meta sejjaħtlek il-leminija tiegħek issalvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk. Meta sejjaħtlek Glorja u tifħil lilek Kristu, Glorja u tifħil lilek Kristu. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Glorja u tifħil. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u issibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isejb u min iħabbat jiftħulu. Minnu dak il-bniedem foskom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb? Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu? Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Forsi wieħed mill-ikbar żbalji li qegħdin nagħmlu fid-dinja tal-lum, eżis ħuti ma rridx nenfasizza fuq l-iżbalji, imma naħseb l-importanti li nibda b'dil ħaġa hija l-fatt li il-bniedem tal-lum donnu tilef l-interess fl-istorja, l-istorja tiegħu l-history. U kif jgħidu l-bniedem li ma jafx l-istorja huwa destinat li jirrepeti l-iżbalji li saru fl-istorja tagħna u x'hekk. Il-bniedem li tkun jafu jifhem lilu nnifsu triq waħdem l-istorja tiegħu, l-istorja. Anke il-kelma tal-leżħutija kelma inkarnata fis-storja ta' bniedem jew ta' poplu. U x'hekk kif qegħdin nisimgħu, pereżempju l-ewwel qari tal-lum diffiċli nifhmuh ma nafux ftit il-background storiku tiegħu. Din hija ġrajja li ġrat waqt l-eżilju tal-Babilonja. Emmena il-poplu Talla fis-sena 587 qabel Kristu kien attakkat mis-Sultan Nebukadnezzar li kien is-Sultan tal-Babilonja lejn l-inħawi tal-Vant fejn hemm l-Iran u l-Iraq tal-lum. U dan mhux biss rebħilhom imma farkilhom il-bliet tagħhom, qatel ħafna minnhom kistrilhom it-tempju u l-bqija kaxkarhom fl-eżilju. Hemmhekk ma kienx ħajja faċli u x'hekk. Imma kif jgħidu Alla għal dawk li jħobbuh għandu dejjem pjan speċjali. Mela is-sultan ikollu mara jisimha Vasti u din darba jistedina għal pranzu kbir li kien ħajati u din fettela li ma rridix tmur. U s-sultan jiddeċidi li jneħħiha minn sultana wara l-parir anke tal-gbarat tiegħu. U rrid jażel oħra floka. Fost il-poplu tiegħu kien hemm dawn l-iskjavi li huma l-Lut. U kien hemm waħda jisimha Ester, tfajla orfni li trabbiet minn sijuha, u kienet tfajla sabiħa u dan sijuha ħaġġiġha biex tidħol ma' tfajliet tal-palazz biex forsi min jaf tintgħażel hi bħala sultana u hekk ġara. Intgħażlet mela Ester
biex tkun is-sultana tal-poplu tal-Babilonja. Għadda ftit ta' żmien, Tsijuwa li kien ovvjament ludi ma kienx jadura l-allat folozz kif kienu jagħmlu l-lowt, però bil-moħbi. Mena jinqabad dan Tsijuwa li ma rridx jadura l-allat tal-Babilonja. U kien hemm wieħed jismu Mordekaj li kien wieħed mill-kbarat tas-sultan jew ta' wara s-sultan insomma. U marfen is-sultan u talbu għallu isma' għallu jiena nitfa' somma kbira ta' depo fidda fit-teżor tiegħek jekk inti tagħmel liġi li kull min ma jadurax l-allat tal-Babilonja jinqatel. Bil-ħsieb li jeħles mis-sultan ta' Ester, ir-reġina ma kienx jaf li huwa Tsijuwa. Dan kien sir jaf li hemm il-lowt li ma jadurawx l-allat folozz, kellu ħsieb joqtolhom kollha, jeħles minnhom kollha mix-xajta. U hawnhekk it-Tsiju ta' Ester jidħol u jkellem lil Ester jidilha issa huwa l-mument Alla għalhekk għażlek lilek biex issalva l-poplu tiegħu. Idħol u itlob għalina quddiem is-sultan. U hawnhekk tiġi t-talba ta' Ester li smajna llum, eżis ħuti, talba sabiħa immens din Ester li quddiem il-biża' li kellha li s-sultan jista' jiddeċidi li joqtol lilha wkoll għax ludija. Tidħol quddiem is-sultan u titolbu għall-poplu talla li jimbagħad Alla fil-pjanijiet tiegħu jeħles lill-poplu tiegħu. Hija talba sabiħa immens li titġanna nirriflettu fuq it-talb tagħna eżis ħuti. Illum il-kelma Alla matul ir-Randanja sabiħa immens, kull jum tatina messaġġ sostanzjali importantissimu m'hemmx mod aqwa li bih ngħixu r-Randan milli nieħdu sehem fil-quddiesa u nirriflettu fuq il-kelma Alla. Nħeġġixkom. Idraw eżis ħuti jagħmlu dik li jdura l-meditazzjoni tal-kelma Alla ta' kuljum. Sib ftit ħin kuljum. Sib post ta' talb fil-knisja jew id-dar jew x'imkien għall-kwiet. Waqbad il-kelma Alla tal-ġurnata u immedita xi grazzja kbira f'atmosfera ta' talb tieqaf u tistaqsi lilek innifsek u l-mulej xi tgħidli b'din il-kelma. Infatti, innotaw ftit it-tema tal-qari tal-lum hija l-kelma Alla. Ismgħu x'weġibna fis-salm. Meta sejjaħtlek int weġibtni, eżis ħuti, meta sejjaħtlek int weġibtni. U l-mulej jispjegalna dan fil-Vanġelu tal-lum. Itolbu jingħatalkom, fittxu issibu, ħabtu jiftħulkom, għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isejb, min iħabbat jiftħulu, u x'hekk. Inti kull ma tlab tawlek il-mulej. Naħseb li kol kemm aħna għaddejna minna dil-kriżi u x'hekk. Li ġieli tlabna xi ħaġa u Alla ma tajniex. Għaliex ma tajniex Alla għax ma jħobbniex. U Ġesu jispjegan naraw. Minnu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobb sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih skorpjon, mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba. Kemm aktar missierkom li hu fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Però bħat-tfal iż-żgħar jekk liben lil missier fl-ħuta jitolbu l-iskorpju ma jtjolowx. Mhux għax ma jħobbux imma għax iħobbu. Ħwejjeġ tajba eżis ħuti. U x'inhuma l-ħwejjeġ tajba li għandna nitolbuh il-Alla u l-iżgur jagħtihomna? Kriterju wieħed hemm, dak kollu li lili jirressaqni lejn Alla u lejn il-ħajja ta' dejjem huwa tajjeb. U dak kollu li lili bedni minn Alla u lejn il-ħajja ta' dejjem dak huwa ħażejn. U aħna bil-moħħ ċkejken tagħna li l-passat kważi ninsewh ħafna minnu. Il-preżent nafu ftit u l-futur ma nafu xejn. Jien kif nista' ngħid x'inhu verament tajjeb għalija? Kif nista' ma nafdax f'Alla li daqsu ħadd ma jafni, ħadd laqas jien ma naf lili nnifsi daqs Alla. U daqsu ħadd ma jħobbni. Allura Alla jaf x'inhu l-aħjar għalija mhux jien. Mela meta nitolbu xi ħaġa l-Alla, nitolbu. Imma ngħidu mulej fl-aħħar mill-aħħar int taf x'inhu l-aħjar, forsi jien minn għalija li dan huwa ta' ġid għalija. Imma int fl-erf infinit tiegħek taf li mhux ta' ġid għalija. Jien qed nitolbuk il-ġebla u qed nitolbuk l-iskorpjon li inti ma tijolejx, mhux għax ma tħobbnejx, imma għax tħobbni ma tijolejx.
Allura eżis ħut illum irridu neżaminaw ftit li nfusna x'hija tentazzjoni kbira tal xi drabi. Meta nitolbu xi ħaġa l-Alla, forsi nitolbu ilu ħafna drabi u ma jtijinniex nieħdu għalina. U jisu jimbena ħajt bejnna u bejn Alla, u Alla jkun in-naħħa l-oħra, u aħna nkunu din in-naħħa nibqgħu ngħidu t-talb, nibqgħu nippruvaw nagħmlu t-tajjeb imma dik ir-relazzjoni intima ta' Alla ma' ibnu ma' bintu tmut. U dik hija l-essenza tal-fidej, l-essenza tat-talb eżis ħuti. U l-kelma tal-Alla llum qed tissidilna mill-ġdejt biex niftħu qalbna l-Alla u nafdawh lill-Alla. Nemnu li jħobbna, nemnu jagħtina ta' bil-ħaq dak li hu tajjeb għalina u li ma jtini żgur dak li mhux ta' ġiet għalina. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom għax din il-liġi u l-profeti. Eżis ħuti, ejjew ta' bil-ħaq it-talb tagħna inħalluh ikun esperjenza tal-Alla li jħobbna, Alla li jifhimna, Alla li tina dak li hu tajjeb u ma jtinix dak li mhux tajjeb għalina għax iħobbna. U ejjew din l-imħabba li jagħtina Alla naqsmuha ma' xulxejn għax inkella r-randan ikun biss oxra ta' barra. L-essenza tar-randan eżis ħuti hija li nesperjenzaw dejjem aktar l-imħabba tal-Alla lejna u nikbru dejjem aktar fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Dak li Alla jrid minna, dak li jagħmel il-ħajja sabiħa. Mu bil-bieqfak jġobkom? Ħuti eżis nagħmlu kuraġġ bil-kliem tal-mulej fl-Evanġelju li jħeġġiġna biex nitolbu naqilgħu, infittxu u nsibu nħabtu u jiftħulna. Għar-reliġjużi irġiel u nisa li fil-monasteri tagħhom joffru ħajjithom billi jitolbu għal ħtiġijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li ma jafux bejk imma jfittxu l-verità kif jafu huma biex jaslu għad-dawl tal-fidi nitolbu. Ismana. Għal ġenituri biex ikunu l-aħjar għalliema ta' wliedhom bl-eżempju ta' ħajja ta' talb u fiduċja fil-providenza tiegħek nitolbu. Għalina biex ma ningħalqux fl-interessi tagħna meta nitolbu, imma ninfetħu wkoll biex nitolbu bi spiritu universali nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Eżis ħut inkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja u llum il-mulej nitolbuh mulej għamilni persuna, raġel, mara ta' talb. L-ikbar grazzja li jista' jagħtina l-mulej li nħobbu t-talb u l-kelma tiegħu. Ejjew għalhekk nieqfu ftit fiskiet u din mulej hekk nitolbuh għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, u speċjali dawk li forsi għaddej minn xi mument mudlam fil-ħajja xi mart mentali jew diffikultajiet oħra. Nixtieq ukoll illum il-ħamejs ma ninsew qatt lil Ġesu ngħidulu grazzi tal-quddiesa tal-Ewkaristija. Dik bar-rigal li seta' jagħtina x'jagħtina lilu nnifsu l-mulej. Nitolbu għal-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji u għall-vokazzjonijiet. U fiskiet lill-mulej nofrulu it-talba tagħna. Inroddulek ħajr mulej għal fedeltà u l-ħnina tiegħek ilqa dawn it-talbit tagħna li qegħdin insejħulek u nitolbuk tismana bi Kristu siedna. Come on.
Sovenir midlumiet alimoti, midolbuk trott il-mafra tal-sara. Ennalina mulej, ennalina. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej għati widen għat-talpum li tagħna, ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlulek u reġġa' lura lejk il-qlub tagħna l-koll bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midinbejn inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-tajjeb laqgħat tal-anġeli aħna nfaħħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Mario Oliva. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp,
mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen.
Eżisħuti dak kollu li twassilna l-kelma Alla narawh fil-milja tiegħu f'Ġesu msallab. Ġesu msallab li jaċċetta r-rieda tal-Missier għad li ma kienitx rieda komda ma xjaf li hija ta' ġejt għad-dinja kollha ta' salvazzjoni mhux ta' ġejt. L-akbar ġejt li Alla jagħtina f'Ġesu msallab. Ħanqum bil-wieqfa u nsellmulu bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dawn il-misteri qaddisa biex isaħħu fina t-tiġdid tagħna għamel li jkunu għalina ta' fejqan għalissa u għalli ġej bi Kristu siedna. Ħanejdu 3 Marjiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nixtieq nofruhom illum biex il-Mulej jagħmel minna irġiel u nisa ta' talb dak li għandu bżonn pajjiżna, dak li għandha bżonn id-dinja, iktar irġiel u nisa ta' talb veru kif kienet l-om tagħna Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħaristek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. O Madonna ta' dmur, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, jitolbu kol l-ammikija, il-biki tiegħek taħnina, juridu l-uri kbar, li ġibu fil-qalb tiegħek, tu bitna b'tanti